Sinjuri, nselmilkom u grazzi tal-jena għattumana kif tamlu dejjem mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Ftit minuti qabel l-aħbarijiet naġġornawkom dwar dak kollu li qed iseħħ madwarna, inkluż dejjem b'doża politika. M'għandix dubju li riċentament stajtu taraw fuq il-mezzi soċjali u anka fuq l-aħbarijiet u anka fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż fil-Parlament issemma l-isem ta' Silvio Camilleri, ex Avukat Ġenerali kif ukoll ex Prim Imħallef li serva għal diversi snin f'dawn il-karigi taħt amministrazzjoni mmexxija mill-Partit Nazzjonalista. L-isem Silvio Camilleri huwa sinonimu anka il-konnotazzjoni tiegħu ma' diversi kontroversi. Jiena ma nista' nidħol fid-dettall, iżda nista' nsemmilkom waħda minnhom anka inkluż diversi kummenti dispreċjattivi li kontinwament jgħaddi fil-konfront tal-Gvern minkejja il-kariga li okkupa għal diversi snin kemm dik ta' ex Avukat Ġenerali kif ukoll ta' dik ex Prim Imħallef illi anka kif tkellmu diversi esponenti meta wieħed jokkupa dik il-kara, aħna lek insejħula bħala President Emeritus ġieli u anka karigi oħra għaliex meta tkun qiegħed tokkupa dik il-kariga għal diversi snin imbagħad anke meta tispiċċa minn dik il-kariga tkun denju għal dik l-istess kariga u pożizzjoni li tkun okkupajt. L-ex Avukat Ġenerali u l-ex Prim Imħallef Silvio Camilleri l-ewwel qabel kollox anke meta laħaq bħala Prim Imħallef ma kienx okkupa l-kariga ta' maġistrat u lanqas ta' mħallef iżda kien letteralment intgħażel mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien. Riforma li l-lum il-ġurnata laqqas biss noħolmu għaliex grazzi mill-amministrazzjoni mmexxija mill-Prim Ministru Robert Abela nafu li l-għażliet illum il-ġurnata tal-maġistrati u anke tal-imħallfin huma totalment imneżża mill-għażla tal-Prim Ministru iżda huwa bord indipendenti li jagħmel dawk l-għażliet. Jiena tajtkom introduzzjoni qasira dwar dak li ser inkunu qegħdin nitkellmu dwaru, però se nħalli f'idejn Nolin għaliex fil-feature li għandu mħejja lina ser ikun qiegħed jidħol ħafna iżjed fid-dettall dwar il-kontroversji u anke se jurikom hu stess uħud mill-istess kummenti dispreċjattivi li kontinwament jgħaddi l-ex Avukat Ġenerali, l-ex Prim Imħallef Silvio Camilleri. Insegwu flimkien. Dan l-aħħar qed jissemma l-isem Silvio Camilleri. Iżda minnu Silvio Camilleri? Silvio Camilleri selva għal 6 snin taħt gvernijiet nazzjonalisti bħala Avukat Ġenerali, ġifieri kien jiddeċiedi minn kellu jitressa il-qorti jew le. Aktar tard inħatar direttament mill-istess gvern nazzjonalista bħala Prim Imħallef, anke jekk ma kienx jifforma parti mill-ġudikatura, ġifieri la kien maġistrat u lanqas imħallef, però laħaq direttament Prim Imħallef. F'dan l-irwol serva sal-2018 u ta' dan it-tant ippreżenta ruħu biex isir imħallef fil-Qorti Ġenerali tal-Unjoni Ewropea. Imma ma rnexxilux għax ma ssodisfax ir-rekwiżiti u ma kellux biżejjed għarfien dwar l-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar ġimgħat fil-Parlament poġġa fuq il-mejda tal-Kamra dokument b'9 paġna kummenti pubbliċi li jagħmel Silvio Camilleri. Sew smajt, 9 paġna. U x'kummenti? Jirriżulta li l-Prim Imħallef Emeritu Silvio Camilleri iħossu liberu jikkummenta b'mod dispreċjattiv fil-konfront tal-Partit Laburista fuq dak kollu li jiġi rrappurtat fuq Times of Malta. Inkwetanti però il-kummenti politiċi li jagħmel u l-attakki fanatiċi saħansitra qajja lill-Laburisti inkompetenti u arroganti u deskriva lill-Gvern preżenti bħala korrott, stupidu u bla sinsla. Ar minn hekk imma huma li mill-kummenti jidher ċar li minn dan minn dejjem kellu dawn il-preġudizzji kontra l-Laburisti, tant li jenfasizza li huwa dejjem jgħid hekk, I always said it. Qal ukoll li l-Partit Laburista mill-bidunet tiegħu sal-ġurnata tal-lum dejjem ippremja dak li hu ħażin. Apparti li wasal biex anke attakka d-demokrazija parlamentari ta' pajjiżna. Ma nafx, imma taħsbu li dan huwa atteġġament xieraq ta' ex membru tal-Ġudikatura, anzi, Prim Imħallef Emeritu. Bħal dejjem nħallu fidejkom, Noli minnaħa tiegħu ikun jista' jeddilkom il-fatti ngħadduhomkom bil-kummenti, print screens filmati, ħalli intkom stess tkunu tistgħu issegwu, tarblu u mbagħad taslu ġudizzju aħħari tagħkom. Ġifieri mhux sempliċement qegħdin ngħaddulkom l-istorja, ma l-istorja qegħdin tarawha b'għajnejkom anke bil-kummenti li għadda l-istess Silvio Camilleri. Intant minnaħa tagħna daqshekk għallum bħal dejjem ftit minuti kollox qribna ikun magħkom mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija fejn nkunu nistgħu naġġornawkom dwar dak li qiegħed jiġri madwarna. Dejjem b'doża politika. Infakkarkom jekk tliftu xi filmat jew inkella xi programm jew ieħor il-paġna ta' Facebook tagħna qribna. Hemmhekk tistgħu issegwu minn ġdid dawn l-istess filmati li nkunu qegħdin inħejju għalikom. U nirringrazzjawkom kemm jiena kif ukoll Nolin u t-tim kollu li qiegħed jagħmel qribna talli issegwuna ta' kuljum. U f'dawn ftit minuti nżommukom dejjem aġġornati. Intant, grazzi talli kontu magħna, qribna ikun magħkom it-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Għalissa, grazzi u nselbilkom.